Se jibdew ix-xogħlijiet ewlenin sabiex iż-żewġ karreġġjati ta' triq il-Mosta f'Ħallija jingħatalhom wiċċ ġdid. Din it-triq hija waħda prinċipali f'pajjiżna e kif minna ta' kuljum jgħaddu bosta vetturi. Sa issa f'din iż-żona ġa saru xogħlijiet ta' tiswija ta' parti mill-bankini u saħħew il-pedamenti ta' partijiet mill-karreġġjati tagħha li kienu bdew iċedu. One News tkellem mal-perit ta' infrastruttura Malta Rejfil Abdilla li filwaqt li spjega magħna x-xogħlijiet ewlenin li saru għalli dan il-proġett se jara li jonqsu il-perikli għax-xufiera. Bej iċ-ċimiterju ta' Ħallija u r-roundabout u tagħti għandna x-xarwa l-Mosta qegħdin nagħmlu manutenzjoni f'mezz ta' major patching. Il-maintenance li jsir minn fuq diversi gradi. F'dan il-każ qegħdin niftħu qegħdin intervjenu iktar mill-asfalt. Hemm każi fejn aħna nqaxxu l-asfalt u nagħtu ġdid, hawnhekk huwa każ fejn qed nagħmlu sodot tal-konkos f'partijiet li kienu ċedew qabel nkunu nistgħu nagħtu ġdid. Jekk it-temp dejjem jippermetti infrastruttura Malta qed tafża lix-xufiera li x-xogħlijiet se jsiru sa nhar il-ġimgħa li ġej. Għalhekk it-tnejn u t-tlieta bil-lejl mit-8 ta' filgħaxija sal-5 tal-għada filgħodu, it-triq se tkun magħluqa fid-direzzjoni lejn it-tramuntana, jiġifieri minn Ħallija lejn il-Mosta. Filwaqt li l-erba' u l-ħamis bil-lejl, it-triq se tingħalaq fiż-żewġ direzzjonijiet. Bħalissa infrastruttura Malta qed tagħmel ukoll tiswijiet u manutenzjoni f'partijiet minn triq is-Sebħ u triq il-Mitna f'Ħall-Qormi li daqt jitlestew. Se jsiru wkoll tiswijiet f'partijiet oħra mir-rotta bejn ix-Xemxija u l-Mellieħa wara li saru xogħlijiet simili fis-snin li għaddew. Fejn din it-triq hija ppjanata li tinbena mill-ġdid wara li jsiru xogħlijiet ta' servizzi li jridu jsiru minn entitajiet oħra.